Jekk għal ħafna li segwew minn fuq it-televiżjoni se tedderet xena ta' paniku, dan ma kienx il-każ. Waqt in-nirien qawwija li ħakmu l-lukanda ta' 60 sular f'Dubaj lejliet l-ewwel tas-sena, l-atmosfera fil-post u l-madwar kienet waħda kalma u dan għax is-sitwazzjoni kienet ikkontrollata minnu fih. Ex-R Thomas Cunningham, preżentatur fuq One jumejn wara l-inċident. Thomas Cunningham inserta kien ftit passi bot mill-lukanda lussuża, spjega kif l-evakwazzjoni tan-nies saret b'mod ikkoordinat għall-aħħar. Kollox kien kalm biex ngħidu hekk u anke n-nies labdew jiġru ma kien hemmx biex ngħidu hekk dak it-terrur li wieħed jistenna meta jkun hemm xi ħaġa simili biex ngħidu hekk. In-nar der li qed jaskala u n-nar der li biex ngħidu hekk kien maħxif. Fil-bidu meta l-ewwel ħin li rajtu jien ġifieri daqs forsi 20 minuta, 25 minuta, qabel kien fuq skala żgħira, però mbagħad fuq 25 minuta ħafna l-fuq u anke l-isfel mill-lukanda. Donnu l-uniku inċertezza għal ħafna kienet dwar jekk kienux se jsiru ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena. Bil-fors inċertezza kien hemm, tant kienet normali, aħna ħsibna l-laqgħa fin-nar sewwaw Burj Khalifa mhu se jsir, imma fil-fatt sar qed tifhimni u dan inqas minn satej wara l-accident. Il-familja Cunningham kienu qed joqogħdu 300 metru bogħod mill-lukanda għaldaqstant ġew evakwati bħala parti mill-prekawzjonijiet meħtieġa. In-nar kien ikkontrollat ftit tal-ħin wara, madankollu d-duħan baqa' ħiereġ waqt il-ħin taċ-ċelebrazzjonijiet u l-għada filgħodu. Minkejja dan l-andament tal-ħajja f'Dubaj baqa' għaddej b'mod normali. Illum il-ħajja normali anke l-bieraħ l-ewwel tas-sena naħseb kulħadd iċċelebra b'mod normali. Minkejja l-ġurnata tal-ġimgħa hija ġurnata sagra u hekk illum hija ġurnata normalissima u l-ħajja tinsab waħda normali wieħed jgħid illi ninsabu f'dawn il-festi u Dubaj tospita eluf kbar ta' nies kważi mid-dinja kollha.